L-arti hija għodda importanti kif tikber il-kuxjenza soċjali u forma ta' attiviżmu mill-aqwa. Dan intqal waqt diskussjoni li saret bejn artisti li qed jieħdu sehem f'installazzjoni tal-arti bis-Swit il-Mafkar tal-Assedju l-Kbir fil-Belt Valletta bit-tema Ġustizzja għal Defni tfisser ġustizzja dritt tiegħek li tkun taf. Alexandra Di Crespo, l-kuratriċi tal-installazzjoni, sqarret li hija qatt ma ħolmot li ser tagħmel xi ħaġa bħal din. Iżda din qed issir sabiex issir ġustizzja mal-ġurnalista Defni Caruana Galizia u mal-familja tagħha. Hija tkellmet kif permezz tal-arti wieħed qed jesprimi l-għadab tiegħu għall-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizia. F'din l-installazzjoni wieħed jista' jsib ritratti mingħand 16 il-fotografu differenti kif ukoll poeżiji minn 6 kittieba. Fid-diskussjoni l-artisti kollha spjegaw x-xogħlijiet tagħhom kollha ban wieħed li jsibu l-verità u li ssir ġustizzja. L-installazzjoni bdiet il-ħamis u għandha miftuħa sa nhar il-Ħadd 18 Ottubru fejn ser tiftaħ kuljum mid-9 ta' filgħodu sal-10 ta' filgħaxija.